Il-mexxej Laburista Joseph Muscat flaqa mill-aktar kordjali ma' tmexxija ta' l-Interclub Malta. U ntlaqa mal-President tal-Klab John Zammit fil-preżenza ta' membri mill-Kumitat kif ukoll ta' diversi supporters tat-tim tal-Inter. Fuq inizjattiva tal-membru tal-Kumitat Lorenz Kotajjar, Joseph Muscat kien preżentat bi ktieb li jġbor fih id-39 unur uffiċjali li kiseb it-tim ta' Inter sa mill-1908 li ma ktieb huwa meqjus bħala wieħed uniku tax-xorta tiegħu. F'kemtejn tal-okkażjoni Sur John Zammit semma kif il-klabb huwa l-akbar supporters club fid-dinja b'total ta' 1200 membru fih danu. Ġejna hawnhekk Santa Venera bnejni ħaħna dal-post, il-post huwa kompletament tagħna, jilqa' fih danu 3 iswal kbar. U llum tant kiber l-Interclub Malta illum huwa l-ikbar Inter Supporters Club fid-dinja fejn fih hemm madwar 1200 membru. Tkellimna ma' wieħed mis-supporters tat-tim tal-Inter. Dis-sena bdejna paġna ġdida għall-klabb Glorious tagħna wara dawk is-snin ta' rebħ kbir fejn f'5 snin erbaħna 15-il tazza. Il-President devlu li għandu jafda tim fidej coach Żagħżugħ li huwa tista' jtampari. Il-mexxej Laburista faħħar li tmexxija tal-klabb għal mod organizzat li bih imexxu filwaqt li firma l-ktieb tal-viżitaturi permezz ta' pinna tal-Milan. Joseph Muscat kien anke ppreżentat b'tifkira tal-okkażjoni.